Xi ħaġa pożittiva dwar il-mużika hi li meta tolqtok ma tħoss l-ebda uġigħ. Bob Marley. Jiena Teja Gawċi, għandi 12 sena u se nkanta l-kanzunetta Jien għandi kollox, lirika ta' Ingrid Vella u kompożizzjoni ta' Augusto Cardinali. Xejn ma jonqosni x-xogħol li rrid. Ommi u missieri għax iħobbuni xebbawni bil-ġid. iPad u iPhone ġa għandi it-tnejn. MacBook, il-laptop daqs jalaq sentejn. Fl-internet nidħol u nara li dawni u ħafna mhux ftit. Tawni ċavetta nidħol id-dak minuta x'min irid. Waħdi ħalluni naħdem u nilabni tażen xi ftit. Tfal oħra jgegru li l-ikel ħażin. Jiena kuntenta ma nbagħtix għax dak li nieku kuljum nażlu jien. Ta' takeaway drani nagħtuha flimkien. Jien għandi kollox biss m'għandi lil ħadd. Ommi u missieri jittagħmu ma' qatt. Jafgħu għalija minn nisa minn xejn. Jien għandi kollox li sarraf fid-dejn. Jien għandi kollox li jridu l-kbar. Biss jonqosni x'jeħtieġu iżgħar. Nibqa' nittama jekk qatt fadal żmien. Jien għandi kollox il-ħin ta' flimkien. Jien għandi kollox ħafna flus jonfu kuntenta minix. Jaħsbuni ingrata xi drabi mnikta u ma jifhmunix. Mimli il-kabord bil-lob ta' kull tip. Biss ma' min nilgħab mhux faċli nsib. Għadhom fil-kaxxa xi wħud ma ħliġthomx. Ommi u missieri għall-lob ħin m'għandhomx. Jien għandi kollox biss m'għandi lil ħadd. Ommi u missieri jittagħmu ma' qatt. Jafgħu għalija minn nisa minn xejn. Jien għandi kollox li sarraf fid-dejn. Jien għandi kollox li jridu l-kbar. Biss jonqosni x'jeħtieġu iżgħar. Nibqa' nittama jekk qatt fadal żmien. Jien għandi kollox il-ħin ta' flimkien. Jien għandi kollox jekk veru kollox jinxtara bil-flus. Jonqos jagħtuni ftit mill-ħin tagħhom biss dan wisq prezzjuż. Grazzi.